Jiena ovvjament onorata ħafna bil-fiduċja illi wera fija il-Prim Ministru u jiena kommessa illi nkompli nservi bl-aħjar mod tiegħi u naturalment issa qiegħda nħares il-qudiem lejn dan il-kapitlu ġdid tal-ħajja tiegħi. Jien għamilt ħajti kollha fil-politika u dan se jkun pass ieħor importanti fil-ħajja tiegħi. Jiena kuntenta wkoll għaliex għall-ewwel darba Malta se jkollha Ministru tal-Ugwaljanza li huwa raġel. Rajna din tiġri f'pajjiżi oħra bħall-Irlanda u d-Danimarka, però dejjem xtaqt ukoll illi nuru iżjed il-rida tagħna illi dan il-pajjiż inġibuh pajjiż ugwali billi ikonna wkoll anke xi darba raġel li jkun Ministru tal-Ugwaljanza. U fil-fatt issa se jkollna lil Dr. Zammit Lewis. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.